L-Aqda Dinjija tas-Saħħa qalet li l-informazzjoni li għandha f'idejja ma turix rabta bejn il-vaċċin tal-AstraZeneca kontra l-COVID-19 u t-trombożi wara li laqgħet kumitat apposta biex jistudja l-effetti tal-vaċċin wara rapporti ta' trombożi f'pajjiżi Ewropej. Għalhekk l-Aqda Dinjija tas-Saħħa konfermat li l-vaċċin tal-AstraZeneca għandu effetti pożittivi, potenzjal li jipprevjeni l-infezzjonijiet u l-imwiet madwar id-dinja. Fis-qarrija uffiċjali l-ġimgħa il-ħu qalet ukoll il-każijiet ta' trombożi li feċċew wara li xi persuna tlaqmu b'dan il-vaċċin mhumiex aktar minn dak previst minħabba li trombożi fost l-oħrajn hija kundizzjoni komuni. Fakret ukoll kif jum qabilha l-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini l-EMA ukoll irrevetiet investigazzjoni dwar it-tilqima u qalet li ma stabbilit l-ebda relazzjoni bejn il-vaċċin u dawn il-każijiet ta' trombożi. L-Aqda ħeġġet biex il-pajjiżi jkomplu jedukaw il-ħaddiema tas-saħħa u l-pubbliku dwar kull vaċċin li bħalissa huwa disponibbli għal COVID-19 u biex ikun hemm monitoraġġ tas-sigurtà tal-vaċċin kollha. Il-Kumitat tal-ħu se jibqa' jirrevedu u jinvestiga s-sigurtà ta' kull vaċċin kontra l-COVID-19 li huwa disponibbli għal pajjiżi u se jibqa' jipprovdi l-informazzjoni u l-gwida adekwata dwar ir-riċerka li qed issir.